Illum f'din il-laqgħa bilaterali li kelli mal-Ministru tar-Renju Unit tkellimna fuq il-kooperazzjoni u relazzjoni bejn żewġ pajjiżi, ovvjament hemm rabtiet storiċi, rabtiet anke ekonomiċi u soċjali, imma anke issa fl-isfond tar-Renju Unit barra mill-Unjoni Ewropea għandna niżguraw li r-relazzjonijiet jibqgħu eċċellenti. Xejn inqas fil-kummerċ u anke fuq prinċipji oħrajn fejn iż-żewġ pajjiżi għandhom l-istess ħsibijiet. Spjegajt x'għamilna fuq is-saltna ta' dritt, spjegajt x'għamilna fuq il-fatt li Malta kienet imdaħla fil-lista il-griża u allura il-ħidma illi saret mid-diversi awtoritajiet u l-impenn tal-Gvern Malti illi noħorġu minn dik il-lista l-griża kemm jista' jkun malajr. Ovvjament tkellimna fuq il-qagħda tal-Ukrajna, il-gwerra li qed tesperjenza l-Ukrajna mill-invażjoni Russa, kif ukoll anke il-pożizzjoni Ewropea dwar li jkun irrispettat it-Trattat tal-Ħruġ u allura anke il-ftehim ma' l-Irlanda ta' fuq.